Isem Rena Balzan huwa magħruf fiċ-ċriki xjentifiċi, imma huwa magħruf ukoll fost il-qarrejja tal-letteratura Maltija kemm bħala kittieba tal-proża kif ukoll tal-poeżija. F'din ir-rokna niltaqgħu ma' Rena sabiex nitkellmu magħha dwar il-kitbiet poetiċi. Jiena bdejt nikteb żgħira ħafna, kont għadni tifla, ġifieri nilgħab ma' tfal oħra. Għaliex ma nafx, kont nara xi ħaġa tolqotni u noqgħod inqabbel. Ġifieri dik ġiet veru spontanja, dik meta bdejt. U mbagħad għadni sal-lum, il-poeżija jiena tiġi qisha berqa, nista' nara xi ħaġa tolqotni għal rrieda u nkun irid niġri niktibha għax inkella nitlifha l-poeżija. U mbagħad inħalliha xi ġranet, mmur naqra wara xi tliet ġimgħat ħafna drabi ma jkolli bżonn immiss xejn, imma nara li kollox qed f'postu. Imma ġifieri hekk tiġi l-poeżija jiena. Jiena sfortunatament ma stajtx nagħti kontribut kemm xtaqt fil-moviment aw mill-letterarju għaliex kont qiegħda f'ħafna studju tax-xjenza għax jiena l-professjoni tiegħi fix-xjenza, però kont qed insegwi kollox u allura kont qed ninduna illi l-bixra tal-poeżija issa qed tieħu aktar bixra moderna, aktar qed nidħlu fis-seklu li ngħixu fiha, ma jfissirx li ta' qabel kienu eċċellenti tajbin ta' ġifieri, għax jiena pereżempju Rużar Briffa jibqa' wieħed mill-favoriti kbar tiegħi, jiġifieri napprezzhom Duncan kollha. Però il-bixra tal-poeżija bdiet tinbidel. Li nixtieq ngħid hawnhekk imma illi kull poeżija minn barra il-ħsieb li jrid ikun intens, il-ħsieb importantissimu fil-poeżija, irid ikun hemm ċertu mużikalità, ċertu lirika, għax inkella mhix poeżija, inkella tkun sempliċement biċċa proża. Tista' tkun biċċa proża tajba, tista' ma tkunx, imma biex tkun poeżija irid ikun hemm ma jfissirx li tkun bil-fors vers jaqbel mal-ieħor kollha bl-istess sillabi kif kienu qabel, però irid ikun hemm il-mużikalità. Jien noqgħod issiġġiewi u missiġġiewi u n-natura nħobbha ħafna, in-natura fl-aspetti kollha varji tagħha. Annimali, xtieli, anke il-bnedmin ġifieri, in-natura tispirani ħafna. U mbagħad hemm l-ambjent li wkoll marbut man-natura u l-ambjent ukoll fl-aspetti totali tiegħu għax aħna ħafna drabi l-ambjent forsi nqisu biss il-bini li hu importanti ħafna, forsi nqisu biss l-għeliq li huma importanti ħafna, imma hemm ħafna fatturi oħra li huma importanti. Ħanajt pereżempju il-ħsejjes. Ħafna ħsejjes jistgħu jkunu forma ta' tniġġis. Jiġifieri l-ambjent ittieħdu fit-totalità tiegħu, fl-aspetti kollha tiegħu, anke aħna l-ambjent tagħna, il-bnedmin l-oħra ta' madwarna huma parti mill-ambjent tagħna, jiġifieri l-ambjent fit-totalità tiegħu. Dawk naħseb l-aktar li jispirawni. Jiena billi kif għadt il-professjoni tiegħi fix-xjenza u ħdimt ħafna fix-xjenza u f'riċerka, speċjalment il-bioloġija molekulari u l-bioteknoloġija. U ovvja aħna kull individwu l-isfond tiegħu, il-background tiegħu se joħroġ fil-kitba, ħajinfluwenzak. Iktar ma jkun hemm sfond background mifrux, aħjar. Jiġifieri ma nistax ngħid illi x-xjenza influwenzatni żgur. U għandi poeżiji illi illum stess nista' naqra waħda minnhom illi influwenzatni x-xjenza bil-fors. Bil-fors ma jistax ikun li le, imma ma jfissirx li jiena nikteb il-poeżija bil-metodu kif nikteb ix-xjenza, jew nikteb il-proża, ir-romanzi bil-metodu kif nikteb ix-xjenza, għax għalkemm il-kreattività hija tkun fit-tnejn u forsi li għalhekk jiġbduni t-tnejn daqshekk għaliex inħobb il-kreattività. Jiġifieri il-kreattività hija minn moħħ wieħed, imma il-forma kif jiġu espressi hija differenti. Allura tinfluwenzani bħala sfond, bħala background biex jiena
Kull individwu, iktar ma jkun jaf affarijiet, iktar ma jkun studja aħjar. Iktar ma jkun josserva u jara xem madwaru aħjar. Imma mbagħad il-kitba tal-letteratura mod u tax-xjenza mod ieħor. Forsi dawk li bħali iterqu fil-labirinti komplessi u jixxabtu ma' tliej weqfin tal-bioloġija molekulari jifmuni u jifmu għaliex bħal tifla żgħira nissaħħar il-ħin kollu quddiem il-ħolqien tiegħek. Mill-liċken fjura daħkana sal-ikbar siġra fuqana taġġibni bil-qawwa mellisa ta' drijek u bl-intensità niffieda ta' ħsiebek. ħalliq u inġinier ta' ħila. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.